Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Bela żar il-Kooperattiva Kols fejn testa proġett ta' rinnovar fil-Healthcare Londri tal-Gvern b'investiment ta' madwar €1,000,000. Matul din iż-żjara ġie spjegat kif grazzi għal dan l-investiment sar titjib fl-operat tal-kooperattiva u fl-istess waqt qed jinżammu l-istandards tal-Unjoni Ewropea bħal risk assessment u bacteriological control, kif ukoll qed jiġu sodisfatti r-regolamenti tal-Unjoni Ewropea li jirregola l-Healthcare Laundries. Il-Ministru Ġo Etienne Bela spjega kif ix-xogħol ta' din il-kooperattiva huwa importanti hekk kif tieħu ħsieb il-Londri tal-isptarijiet u l-kliniċi kollha tal-Gvern f'pajjiżna. Spjega li permezz ta' dan il-proġett u investiment f'makkinarju modern qed wassal għal servizz aktar effiċjenti u fl-istess waqt inkunu qed innaqsu wkoll il-carbon footprint tagħhom hekk kif l-operat issuwa aktar energy efficient. Il-Kooperattiva Kols tipproċessa l-Londri tal-isptarijiet u l-kliniċi kollha tal-Gvern f'pajjiżna. Hawnhekk sar investiment ta' madwar €1,000,000 illi issa qed iwassal biex it-tagħmir huwa iktar modern b'riżultat li l-Gvern qed jiffranka b'ewwel ieħor €3,000,000 fis-sena.